Is-sibt filgħodu l-Prim Ministru Lorenz Gonzi żar lill-bejja tal-Monti f'Ħal-Qormi. Ftit minuti wara għall-mistoqsijiet ta' One News, diversi bejja tal-Monti ilmentaw lil bejħ tagħhom mar ħażin meta mqabbel ma' 5 snin ilu. Meta tikkompara pereżempju l-bejħ issa jkolli ngħidlek ma' 5 snin ilu, kif jikkompara l-bejħ? Naqas. Għandna bżonn nqajmu naqra x-xogħol imma hemm dejjem speranza hawn. Kolli ngħidlek tqabbel il-bejħ issa ma' pereżempju 6 snin ilu. 6 snin ilu kien aħjar hu. Ma ngorrux għall-grazzja tal-lata. Ġifieri jekk ikolli ngħidlek tqabbel il-bejħ issa ma' 5 snin ilu, taħseb li kien aħjar issa jew 5 snin ilu? L-istess ilma. L-istess nista' ngħid. Il-bejħ tikkumpara bejn issa u 5 snin ilu, kif tqablu? Bolswa, hi. Bolswa spiċċa, totalment. Qabel ma ħoġni qafaw. Mortu minn taħt? Ħafna. Oħrajn jgħidu li marru ħażin minħabba nuqqas ta' flus fl-idejn. Naqas anki x-xogħol, ġifieri għandna ninsistu naqra iżjed fuq ix-xogħol. Għax itse xejn li jekk kulħadd għandu flus iżjed fidu iżjed se jonfoq. Huwa xi ħaġa awtomatika. Fil-waqt li oħrajn qalu li l-piżijiet u l-kontijiet naqrulhom il-profitti. Aħna ġifieri meta jola l-oġġettu. Għax aħna tal-ħobs kien itihom l-sussidju, kien itihom iċ-ċans li jollu, tifhem kien ma għajnuna fi żmien. Aħna ma kellna xejn. Hekk tola xkorat ħambatuh mill-ħtana. Imma l-affarijiet li jolew x'inhu ma l-aktar li telfulkom, ġifieri pereżempju it-tqiq jew inkella jaffettwawkom affarijiet bħal anke dawl u. Ejwa, dawl dak kbira għax illum m'għadniex bil-forta l-ħatab li tmur tixbor il-ħatab tal-palizzu daw is-sajjar. Illu kollox bl-elettriku bid-diesel ġifieri għandna spejjeż kbar. Tifhem dik li. Sa dan it-tant meta aktar kmieni Lorenz Gonzi kien jagħti iżur il-bejja tal-Monti, bejjeħ minnhom fakkar lil waħda mill-kandidati li kienet qed tikkumpanja lill-Prim Ministru li wara d-9 ta' Marzu kienu diġà miftemin għax-xampanja. Kif inti għadajt? Kif aħna? Aħna bajna nixolbu x-xampanja fl-imkienu. Għakkoplu. Ciao.